Akar fina mulei alishtlifna دولتيك بالفرج تعلو هن علينا وفيس مكهنسنا ميل سارات اللي جربنا في دنو. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu, il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun ma'kom il-koll. Idin nofru da' s-sagrifiċċju tal-Qudiesa għal-Ruħ Giuseppe, Giolina, Edmond u Pauline Buġeja. Ħuti ejjew narfu ħtijietna biex din il-laqa tagħna mal-Mulej Ġesu tħalli tassew il-frott u timla lil qalbna bil-paċi tiegħu. Għax dak hu li għandna bżonn, inħossuna maħbubin minn Alla. Ejjew għalhekk nitolbu maħfra għal ħtijietna. Mulej ħniena, Kristu ħniena, Mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. Għamel Mulej li ħsiebna ikun dejjem f'dak li huwa sewwa. Ħalli nagħmluh bil-ħeġġa ta' qalbna biex aħna li mingħajrek ma aħna xejn isaħħilna ngħixu kif jogħġob lilek. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u li miegħek jgħix wisaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Għarem il-ktib ta' Ester. Is-Sultana Ester qabada biża' għal-mewt u fittxet il-ken tal-Mulej. Imbagħad talbet lill-Mulej Alla ta' Iżrael u qaltlu: Mulejja, inti waħdek is-Sultan tagħna, għenni għax jiena waħdi u m'għandi ebda ken ieħor ħliefek u bħalissa għaddejja minn periklu kbir. Sa minn tkun inti fi ħdan il-familja ta' missirijieti jien kont nisma' li jient Mulej għażilt lill-Iżrael minn fost il-ġnus kollha u l-missirijietna minn fost l-antenanti tagħhom biex ikunu l-wirt tiegħek għal dejjem u għamilt magħhom skont ma wedthom. Ftakar fina Mulej, uri ruħek fi żmien il-hemm tagħna u qawwili qalbi, sultan fuq l-allat u setan fuq kull seta. Għed li kliem f'waqtu fuq fommi għal qudiem lill-jum u dawwarlu qalbu u mlijielu b'mibeda għal dak li ħada kontra tagħna biex isib tmiemu u kull min jaħsibha bħalu. Iżda lilna eħlisna bil-qawwa ta' jdejk u għenni lili li jiena waħdi u ma għandi lil ħadd ħliefek Mulej. Il-kelma tal-Mulej. Meta sejjaħtlek int weġibtni. Inrodlok ħajr Mulej b'qalbi kollha għaliex int smajt kliem fommi. Qudiem l-allat irrid nannilek b'wiċċi fl-art ninxteħed quddiem is-santwarju tiegħek. Meta sejjaħtlek int weġibtni. Inrodlok ħajr għat-tieba u l-fedeltà tiegħek għax int kabbart ismek u kelmtek fuq kollox. Meta sejjaħtlek int weġibtni kattarli il-qawwa f'ruħi. Meta sejjaħtlek int weġibtni. Il-leminija tiegħek is-salvani, il-Mulej iżomm kelmtu miegħi, it-tieba tiegħek Mulej tibqa' għal dejjem la titlaqx emil idejk. Meta sejjaħtli int weġibtni. Gloria u tifħir lilek Kristu, Gloria u tifħir lilek Kristu,
oħloq fija qalb safja u Alla, rodli ilena tas-salvazzjoni tiegħek. Gloria u tifħir lilek Kristus. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. F'dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxiepli tiegħu: itolbu u jingħatalkom, fittxu u issibu, ħabtu u jiftħulkom. Għax kull min jitlob jaqla, min ifittex isejb u min iħabbat jiftħulu. Minu dak il-bniedem fostkom li jekk ibnu jitolbu biċċa ħobs sejjer jagħtih ġebla, jew jekk jitolbu ħuta sejjer jagħtih serb? Mela jekk intom nies ħżiena bħalkom tafu tagħtu lil-uljiedkom ħwejjeġ tajba, kemm aktar missierkom li hu fis-smewwiet jagħti ħwejjeġ tajba lil min jitlobhomlu. Mela dak kollu li tridu li l-bnedmin jagħmlu lilkom, għamluh ukoll intom lilhom, għax din hi l-liġi u l-profeti. Il-kelma tal-mulej. L-lum eżjies l-ewwel qari. Bdejna naqraw mill-ktieb tas-Sultana Ester. Tum tafu li fi żmien Ester il-poplu Ludi kien maħkum u t-tiju tagħha kien ħajjiġi kundannat biex imbagħad anke frotta dan il-poplu Ludi. U allura tidħol quddiem is-sultan li ma kienx sultan Ludi u titolbu biex jilqa' u taqbes għall-poplu. Però hemm sentenza li forsi ma tajniex wisq kasa il-mod ta' kif jiġi rrakkuntat u li għalija din il-frażi tiġbor dak kollu li qalilna Ġesu dalgħodu fil-Vanġelu. Is-Sultana Ester qabadha biża' għall-mewt. Imbagħad ikompli jgħid: u ffittxet il-ken tal-mulej. Dana huwa ir-randan eżies. Daqskemm ir-randan il-mulej ifittex lili u lilek. Daqshekk ieħor jien importanti li jinfittex il-ken fil-mulej. Kemm hi xi ħaġa sabiħa. Ġibu eżempju ta' tifel ċkejken. Weġġa, ġralu xi ħaġa, x'jagħmel? Jaħrab jiġri biex jannaq lill-ommu, biex isib il-ken fih dan ommu. Għax hija l-imħabba eżies li tagħtina ħajja ġdida, hija l-imħabba li jiġġalna ngħixu ta' bnedmejn. Lejra id-dnub ikisserna, ifarrakna, iġellidna. L-imħabba tagħtik ħajja ġdida. U għalhekk il-Knisja llum bil-liturġija tagħha qiegħda tgħidilna proprju dawn il-kelmiet. Fittex il-ken fil-mulej. Ejjew nagħtu ftit widen għal din l-istedina tal-Knisja. U xi tfisser kif ħanersaq għand il-mulej? Kif qalilna l-mulej fil-Vanġelu hawnhekk illum ta' San Mattew? Jekk intom bnedmin dgħajfa tagħtu affarijiet tajbin lill-uliedkom,
kif qatt tista' tiddubita li Alla l-Missier mhux se jagħtik dak kollu li huwa tajjeb għalejk. Però sinkendi, bħalma meta inti jolidek jitolbuk ħafna ħwejjeġ imma ma tagħtihomx kollox, tagħtihom dak li taf li hu tajjeb għalihom. Jekk dan aħna nagħmluh bejnietna, kif jista' jkun il-mulej ma jagħmlux magħna? U għalhekk il-mulej qiegħed jgħidilna ersqu lejja. Jiena lest miftuħ, bidejja miftuħejn biex nilqakom, biex inżommkom fil-kien tiegħi. Ejjew nitolbu ilu din il-grazzja. Imma l-kien nirridu nsibuh. Id-dinja eżies tipprova tisraqli dawk il-momenti ta' intimità li jien nista' nsib ma' Alla. Xogħol, anke jien bħala qassis pastorali, irrid nagħmel hekk, irrid nirranġa, imma qed nieqaf, qed insib ftit momenti biex jien ngħaddi minn dik l-esperjenza ta' tifel ċkejken li jpoġġi fi ħdan missieru. Kemm sabiħa u nagħlaq bija dik ix-xbija ta' Ġwanni l-Evanġelista fl-aħħar ċena li jpoġġi sidru fuq il-mulej. Nitolbuh il-mulej jagħtina din il-grazzja li jagħtina l-kuraġġ nieqfu biex impoġġu rasna fuq il-qalb tiegħu. Ejjew aħna wkoll bħal tfal ċkejknin nresqu it-talbiet tagħna lil dak li huwa missierna li jħobbna u li jismana. Nitolbuk mulej għall-Knisja tiegħek sabiex tkompli tassew taqdi il-missjoni tagħha dik li twassal lil kull bniedem għal għandek. Nitolbuk mulej għall-gvernijiet biex jarfu jgħixu fl-umanità kollha tagħhom għal ġid u jaqdu l-missjoni tagħhom għal ġid tal-popli, ħassal tant tassew il-paċi, is-sliem nitolbu. Mulej, intaf dak li huwa bżonn jusa għalina. Aħna rrisquwlek għatina li aħna nagħmlu esperjenza vera tal-imħabba tiegħek billi narfu nagħtu aktar ħin lilek fil-ħajja tagħna ta' kuljum. Nitolbu. Aħna fraġli mulej, imma l-ħnina tiegħek tagħti id-dnub tagħna. U għalhekk mas-salmista ngħidulek fil-kobor tal-ħnina tiegħek ħassar ħtijietna. Aħna li nemnu kif stqarret il-Verġni Mbierka li l-ħnina tiegħek tinfirex f'kull żmien. Nitolbu. Fiskiet inresqu it-talbiet tagħna. Ilqa' talbna missier Qaddis. U f'dan iż-żmien Qaddis tar-Randan, kompli uri ruħek lilna, int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Hennalina mulej, hennalina, hennalina mulej, hennalina. Snejk mulej nollu qlub na jismana, għalix fiki tamajna finni
Hennalina mulej, hennalina. Itolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. Fil-ħnina tiegħek mulej għati widen għat-talb li tagħna. Ilqa l-offerta li qegħdin nagħmlulek u reġġa' lura lejk il-qlub kollha tagħna bi Kristu Siedna. Il-mulej magħkom. Nerfgħu qlubna il fuq. Niżżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej Missier Qaddejs, Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr. Int għas-saħħa ta' wliedek u għat ġdejt u s-safa ta' ruħhom għażiltilhom żmien fis-sena biex fih ifittxu jinħallu minn kull ġibda ħażina, jinqdew bil-ġid li jgħaddi u hekk li jiżjed jintrabtu ma' dak li jibqa' għal dejjem. Għalhekk mal-qaddisin u l-anġli kollha infaħruk u intennulek Qaddejs, Qaddejs, Qaddejs. Mulej Alla tal-eżerċiti, ismewwiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek, osanna fl-ola ta' smewwiet, imbirek minn ġej f'isem il-mulej, osanna fil-olej ta' smewwiet. Qaddejs tas-sew int mulej, inti l-għajn ta' kull qdusija, qaddis għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u id-dem ta' Siedna Ġesu Kristu, li meta kien se jingħata biex mir-raj ħibati ħajl ħobs radd il-ħajr qasam tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara li klaħa l-kalċi reġa' radd il-ħajr tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u ixorbu minnu il-koll, għax dan huwa l-kalċ ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem, id-dem li xxirret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dunubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi, salvana jent u salvatur tad-dinja, għax bis-salib u l-qawmien tiegħek inti fdejtna. Għalhekk aħna nagħmlu dan, tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Siedna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u nroddulek ħajr għaliex oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. Mitċokon tagħna nitolbu lill-Ispirtu Santu jaqqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem mill-ġisem u id-dem ta' Kristu. Ftakar mulej, fil-Knisja tiegħek imxarda mad-dinja kollha u ittaqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton, l-isqfijiet u l-ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna għalina l-koll nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni Mqatt u Alla Marija, ma' San Ġusepp, l-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem.
ejjew nitolbu bl-istess fiduċja ta' tfal fiħdan il-missier. U għalhekk ngħidu, missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna dunubietna bħalma naħfru lil min ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Atina fit-tieба u l-ħniena tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem midnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilina u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu, li jett l-apostli tiegħek inħallilkom isliem, natikom isliem tiegħi, la tħares lejn nubietna, iżda ħares lejn il-fidej tal-Knisja tiegħek, għatija sliem u laqda li jent trid fija, int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina il-paċi. Danu il-ħaruf ta' Alla. Danu li neħħi d-nubiet tad-dinja. Ħen jindawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Iżda jkellmu ħana, ruħi tkunu fejn. Ġisem id-dem ta' Kristi. Neżajt bil-ġmil u l-majesta, baxxejt rasek b'umiltà, min dawk stess soffrejt, il-għattu tant ħabbejthom. Fuqek stess dubit irfajt, meta mitu irixu xtajt, kiva s-saltanin, fuq l-art fis-sema. Min qalbi rrit il-qimek u mulej, bimħabti rrit il-qimek u feddej, għal dejjem ta' dejjem, nibqa' nħobbok. U għalija mittint waħdek bis, ħajtek tajt biex li bis, leħni nħolli lejk, Ġesu irrit il-qimek. Eżajt bil-ġmil u l-majesta, baxxejt rasek b'umiltà, min daw stess soffrejt, jihlaqtu tant ħabbejthom. Fuqek stess dubit irfajt, meta mitu irxu xtajt, jibħa s-saltanin, fuq l-art fis-sema. Min qalbi rrit il-qimek u mulej, bimħabti rrit il-qimek u feddej, għal dejjem ta' dejjem, nibqa' nħobbok. U għalija mittint waħdek bis, ħajtek tajt biex li bis, leħni nħolli lejk, Ġesu irrit il-qimek. Iskiet
fil-liturġija huwa importantissimu eżies. Partikolarment dan il-mument ta' skiet ta' wara tqarbejn. Għax iskiet mhuwiex ħin vojt, imma huwa propju dan insib il-ken fil-mulej li ġien jingħaqad miegħek. Jew għalhekk fi skiet ta' qalbna nistkennu għad-dell tal-imħabba ta' Alla. Nitolbu. Mulej Alla tagħna, inti tajtna dawn l-misteri qaddisa biex isaħħu fina it-teġdid tagħna. Għamel li jkunu għalina ta' fejqan għalissa u għalli ġej. Bi Kristu Siedna. Ngħidu tliet Avamarijiet hekk il-Omna Marija bħalissa ħafna saċerdoti ikunu qegħdin jagħmlu l-eżerċizzi tar-randan. Jew hekk nitolbu il-ħarsien ta' Omna Marija biex huma tassew ikunu strument f'idejn il-mulej biex iwassluh lill-poplu qaddis ta' Alla. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Madonna ta' Pinu, Sultana tal-familja, ħarstek fuqna dejjem żomm. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru u għejxu fil-paċi ta' Kristu. Madonna ta' Pinu, ome tana l-maletin, għafdarek ġenahna, għaxineti til-qana. Madonna ta' Pinu, u d-dimek herqana, ġenahna nitolbu, biex tfittex tismana, biex tfittex tismana.